l-affarijiet li l-missier tagħna il-Papa Franġisku jixtieq li bħala Knisja napprezzaw iktar il-kelma tagħna, il-Bibja. U ħassejna li anzi jaxewqati wkoll illi il-Ministeru tal-Elettorat fili waħda mit-tappi li ta' dawk li qegħdin jitħejjew biex ikun bihom il-dominanejt isiru saċerdoti ingħata dan il-jum. Għalhekk illum għandna magħna lill-komunità tas-seminarju imma għandna magħna lill-seminarista Gabriel mill-komunità parrokjali tal-Qara u li bħalissa qiegħed iwettaq servizz pastorali fil-parroċċa ta' Ansili. U xtaqna niġu fil-komunità ta' San Marta ħalli ngħixu fil-mument sabiħ u Dio nitolbu li kon jaħfirna. Illum tal-kuntest tolbu jaħfirna propju ta' kien darba aħna ma napprezzawx il-kelma tiegħu. Nitolbu jaħfirna ta' kien darba ma fahmniex qalbna biex il-kelma tiegħu tbejjed fina. Nisqal What
il-paċi fi-żmienna li bdejt Ġesu Kristu sidna li huwa li jekk jiġu sabna flimkien ma' l-Ispiritu Sant għalejn tal-jiem. Il-profeta Isaija ifakkar lill-poplu illi għandna jgħid kif dan il-gvern tal-tbatija. U kif Kristu jgħid mal-gvern tal-tbatija jgħid magħna x'ħallina l-kelma tiegħu. Nisimgħu għal il-ktieb tal-profeta Isaija. Alla bħalma qabel fil-modi li jara l-art ta' Zebelun u l-art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar istabbaħ it-triq tal-baħar li hemm il-Ġordan, li Galilea tal-Ġnus. Il-poplu kien miexi id-dam rata kbir. In-nies li jgħodu fart id-dam dawn kbir idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-ema, huma ferħu qudiemek bħalma jifirħu fi-żmien il-bsar, bħalma jifirħu fil-sin il-bliża. Għax il-magma li kien taqblu il-ħatar ta' fuq spallejk, il-bastum tal-armużin inkissirthom bħal fjur bidna. Il-kelma tal-Mulek. Mela l-għajxin tal-kelma tagħna il-kien l-ewwel qabel kollox minħabba ta' bejnietna. Nisimgħu għal Għarina l-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Nitlobkom fuq f'isem Sinna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fil-klimkom mu jkunx hemm firdiet fostkom. Kunu maqbudin kif imiss, ħsieb wieħed u fehma waħda. Puti, il-nies ta' Troj għalu li fuqhom li fostkom hemm il-kbir, il-tnejn li kull wieħed minnkom jekk jgħid, jiena ta' Pawlu u jiena ta' Apollo u jiena ta' Kefa u jiena ta' Kristu. Jaqgħu Kristu llum. Forsi Pawlu kien issa għalikom jew fisem Pawlu għamilkom. Kristu ma bagħtniex biex nagħmel, iżda biex inxandar l-Evanġelju, mhux bi kliem
sejt ta' Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Fisser għal l-ewwel ix-xieb li naraw li kienet propju l-attenzjoni tagħhom għall-kelma ta' Kristu illi waslithom sabiex huma jsiru bix-xiebli. U hekk ukoll aħna ma nistgħux ngħidu aħna bix-xiebli veri jekk ma nkunux nifhmu l-kelma ta' Kristu u nħallu għad bid-dinja. Inqumu bil-wieqfa nkartaw flimkien dan il-wieqfa. Meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni wara bdejn Galilea, telaq minn Nazaret ma joqgħod ta' barra dik il-baħar fil-ħawd ta' Zebulun u Nafta. Biex hekk isem dak li kien ngħad permezz tal-profeta Isaija meta qal: Art ta' Zebulun u art ta' Nafta, it-triq tal-baħar, art il-Ġordan, Galilea tal-Ġus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dar rada u l-kbir, dawk li kienu fadhom dejn il-mewt jiddadaw għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jixxandar għax is-santa tas-sewwiet wassel. U għajdur ma' xatt il-baħar ta' Galilea hemm ħsewx tagħhom x'muli jkunu bdietu u bhum imri qegħdin jixtru ġdid fil-baħar għax kienu sajjida. U qalilhom: ejjew warajja u nagħmilkom sajjida tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbib u marru warajja. Wara li mexa minn hemm rasew xtamma oħra, Ġakob ta' Zebedew u ħum Ġwanni qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew, isewwu x-xbib tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu d-dajsa u lil missierhom u marru warajja. Ġesu nhar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, jixxandar l-Evanġelju tas-Santa u jfejjaq kull xorta ta' Mart u juffiha fost il-poplu. Il-kelma tal-Mulej. Skoprilità, l-iskoprilità l-Evanġelju waqt kien kantat.
id-difetti li jitrabbaw fina kif komli il-kefet biss in-nefjun. Kont dak fuq dan id-difetti li għandna jkunna jispiċċaw magħna mal-newx tagħna l-iskef ma nafux mhux hekk. Xi fisser kemm diffiċli illi nikkoreġu lilna nfusna. Jien naf li nnifsi li taf fihom nifsek. U allura faċli li dak li ilu jeqtaqlu u fil-ħajja jgħalli għandi kif is-sunku ngħidu. Jgħidilna hopeless case. Nixtieq ħafna nkun aħjar imma impossibbli. Perché quddiem din l-istampa jiena nisma' jgħid fid-dejja sentenza għalilha Ġesu fil-Vanġelu. Tibżewx tikkonvertu għaliex is-salbna ta' Alla qiegħda f'nofs wasf ejfet-rej. Jista' jgħidilna ara minnhom xulhom għaliex Alla huwa qrib tiegħek. Is-salbna ta' Alla mhix il-bogħod minnha għax aħna nixtraw jekk ma nafux li l-wieħed għandna biegħed minnha. Le is-salbna ta' Alla fil-kliem ieħor Ġesu huwa qrib tagħna u jista' jintaħaq minn kulħadd. Mhux tant floli illi jilħquh nies it-twal, il-kbar, imma ara tibtewwalkom is-salbna tas-sewien fil-brejk, fostkom. Wasli qiegħda magħna. U allura m'għandu jkun hemm ħadd illi jaqtaqallu. Għaliex jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? Jekk Alla huwa fil-brejk tagħna u ħajjejna biex dawk illi aħna narawhom bħala nuqqasijiet, difetti, għandna nkunu mela għalina li nemmnu ma joħroġ dak il-qawl illi id-difetti tagħna il-kefet nies ngħidu jieku bil-ħila tagħna biss, bil-ħila tiegħi biss, bil-raġun. Imma din il-karatter Alla hu qrib tiegħek. Il-mulej huwa qrib f'nofsi. U dak jagħtina il-qawwa biex nagħmlu passi umanament dak nibbilli aħna jidru li huma tqal ħafna biex ma ngħidx il-possibbli. Issa kejf Alla huwa qrib tagħna hemm ħafna modi billi imma mod wieħed dawn il-modi huwa preżenti magħna fil-kelma tiegħu. Il-kelma tagħna tinsab ħoġorna. Il-kelma tagħna tinsab f'idejna fil-ktieb imqaddes. U m'għandu jkun hawn ħadd illi jħossu sprovvist mill-kelma. Il-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Ġesu, il-Vanġeli, hija għajnuna li Alla l-bielek jagħtina
minna għax jixraq jilna. Intom għaraw fejn. Ikom il-Vanġelu jgħid li Ġesu sejjaħ lill-ewwel nixxi. Kienu imdorrijin l-iskrin tal-ħajja tagħhom. Fid-drawwiet tagħhom imma għall-kelma li waslet il-ruħ mitnejhom f'qalbhom dawn bidlu ħajja. U dak li ġara lill-bqija li sħabu jiġri wkoll lilna u lilek. Jekk il-kelma tagħna ma tkunx ktieb għall-librerija għal-fuq ix-xtaffa, imma tkun kelma tal-ħajja. Kelma li lilna twiżinna, kelma li hija mediċina għal-ġerħat. Aziz, Gabriel, li l-lum sejjer tirċievi dan il-Ministeru biex inti wassal tagħmel qrib din il-kelma lejn il-bnedmin. Jiena nteġġi l-ewwel nett ħalli il-kelma tkun qrib tiegħek u tkun din il-kelma li twiesnek u tgħinek fil-mixja ta' ħajtek fl-għasfit li tagħmel. Imma għamilha l-qrib tagħna kun ġeneruż magħna. Għamel lejn il-poplu tagħna. Bis-servizz tiegħek ikun jista' jgħid isma' is-sadna tas-Samuel waslet fostna. Dewwettilna, ħassejna il-qawwa tagħha u allura għandna kuraġġ biex ninbidlu mill-ħażejn għat-tajjeb u mill-tajjeb għat-tajjeb. Ikun il-faħar u bil-bejt. U li jizis. Fiċ-ċokolata nitolbu lil dan il-missier biex jittieled lil dan il-qattej tiegħu Gabriel magħżul għall-Ministeru tal-Lettura u jagħtih kull għajnuna biex jaqdi bil-ħeġġa l-uffiċċju ta' u jxaħħa lil Ġesu Kristu jagħmlu qrib tagħna il-koll b'hekk jagħti glorja lill-missierna li huma s-sabiet. Nagħmlu tal-Qalb. U għajn ta' dawn il-quttieba. Inti parti fid-dinja li tibdek il-waħid li huwa l-kelma tal-ħajja biex jagħraf lil-bnedmin il-misteru tal-ħaqq. Biegħek lil tal-kuna magħżul għall-Ministeru tal-Letturi u għadik il-grazzja li jaħseb lejn il-kelma tiegħek ħalli jintela bil-qawwa tagħha u jseħħu ix-xandar bil-fedilità li nqudu il-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna.
هو الكتاب الإسكريبتورا المقدسة اللي بالفعل تقولنا وصل الكلمة للتنمية specialmente da uma boa família Cristo meta ma anche Nazareth mamma il Galilea di Gesù وصل الكلمة باش يبين تكبر في القوة وتعمل فوق بالقوة. ودينا رايحين عند الكل كما احنا
ħallu xara tajba tidħol qalbna. Ħallu tagħmel front li jibqa' dejjem bi-Kristu sidna. Oh, we need to talk about prosperity fil-ewwel artikal nsibu il-5 paġna ġdida l-innu u l-ejt. Amen.
biex tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalejk poplu biex ix-xemx janżuna s-sirri offerta sabiħa. Għalhekk mulej ġejbu l-bienet dal-offerti biex ikunu konsakrati lilek mill-ċokoltana u tal-lowm għaddishom l-ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem fid-demm ta' Ibnek Ġesu Kristus sidna li bil-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu il-ħidma għalina għall-popls waqt il-ħaj jienet qasam tali biex jittiru u qal. Qulu il-kol dan biex dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kollu raġuni ħalkaċċi li ġabu l-raġuni ħaj bienet tal-nixtiet jew u xorbu minn għax dan huwa kalċi tal-demmi tal-parti ġifieri qabel id-demm li xxerrek għalikom u għall-demmi kollha għall-maħfra tal-mumiet għamna f'jera. dawn il-misteru tal-fidi. Għal-kolej aħna mamma fira tal-passut li bija ibni fina u tal-qawmien jokku l-ġustiju fis-sema aħna li nistennew ta' tini bil-ġemija ra fil-ħali nofru dan is-sakrifiċċju ħaj u għaddejs. ħares titolbuk fil-offerta tal-Knisja għala fija l-tibna li bis-sakrifiċċju tagħha kif terġa' tqabbil Marija għala li aħna li se nissaqu bil-ġisem u l-jen ta' Ibnek li nitlew l-Ispirtu għaddejs tiegħu u jkunu ġisem wieħed ruħ waħda bil-Kristu. Huma l-qaddissin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalihom quddiem. Amen. Il-vittma tal-Ewropeja fundazzjoni salvazzjoni għal-Dinja kollha. Wettaq fil-fidu fil-ħabba l-Knisja tiegħek biex inaħħal id-dinja. Għaddejt il-Papa Franġisku Dottor Mario, l-istrijiet u l-istri kollha tiegħek il-poplu kollu li jinsisti għalihom. Fi qabiltiva jintgħati xamata il-familja jinti t-ġabar madwari, għadda dis-maċur il kolla fejn jisabu waqadhom bied il-koll. Marfutna l-mejtin, għadda kolla għallem il-ħajja t-sewa tiegħek. Daħħal bis-salma tiegħek li jittamaw il-kolat nassu, il-koll fil-bijien, daħxu għaddejn is-seħtijen, Kristu sidna il-fawwal il-dinja fuġi. Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal s-sieti tista' kollox il-kien ma' l-Spiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem tal-dejjem. Ejjew titolbu il-talba li għallilna il-Kristu. Sietna għalli l-Israel għal s-sieti t-saħna u l-kien s-sera aħna nistennew nittamaw il-għeda u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lejn Ġesu Kristu li jgħid l-apostoli tiegħek ħallilkom is-sien, nagħtikom is-sien tiegħek, la tħarix qed tkun bietna,
Santa għaddi il-lejla. Paċi għaddi, kunti ma'. Paċi il-ġuġi. Dalu l-ħaftanna. Daqsekku rejtu għanna ħafnin. Tibżewġ għaffer. Il-munita u għafnus. Għedin ta' b'sina għandik l-għarri. tisma' l-kelma tiegħek u tirċievi
li grazzi li l-estamina. Dik-istenina. U tipprovdi wkoll saċerdoti tajba u qaddisa biex waslu l-għalilek l-Ewkaristija u l-kelma. U tilposti huwa ta' ferħalina tal-popol intasannat li l-lum propju l-lum fil-ħat tal-kelma talla il-qajna is-separasti postna biex tisqof li wieħed minnhom il-Gabriel ta' il-kelma tagħna fidej biex issa jkompli jitgħallem kull dawn is-snin li badaw is-seminarju biex jibda biex għandar naħseb hekk bħala sinjal ta' merħba u laqgħa tagħna lilhom ejjew ċaċċulhom ġab xi Fisser ħafna għalina, dawk li jemmem wara tfal, dawk li jemmem lek, ġibinu ma' pakini tagħna ta' fuq, għandha kulla pakini tal-qax, dik tal-qal, imma ħafna minnhom dawk li dwar huma seminaristi, dawk li nitkellmu ħafna fuqhom, u fil-novena tal-Miliet morna s-seminarju żorrihom, huma hemmhekk ikunu jitgħallmu u jitolbu kif nisma' bħal il-Gabriel taħt il-ktieb kif tlabna wkoll. Il-ktieb mhux nistaqrah imma tistudjah, timmeditah u twekk. Kemm xi ħaġa sabiħa li l-Bibja tfal kbar biex qiegħda bissidejna fil-qasidna li ħares bissidejna għax nagħmlu minnha bis-teoloġija jew kritikli u riefu imma l-kelma Alla qiegħda wkoll u triqtu f'idejkom bħala insara lajċi fis-sinjietom jien tal-familja anki studenti biex ma jgħix anki tfal. U allura ħanati ftit spazju l-waħda mill-kokki fabbriki tal-parroċċja tagħna illi fil-parroċċja tagħna qegħdin jagħmlu biex jgħidula illi mhux biss jiġu l-police tal-ħadd matul il-ġimgħa jisemgħu il-kelma tagħna u anki huma jitħattu fuqha kultant aħna nisqu nitħattu fuq il-kelma tagħna jew nibsu jew ma nħossux tagħna kuraġġ mhux kultant ejjew nagħmlu nisemgħu ftit il-George u l-Stephanie li ftit żgħira qasira ħafna l-esperjenza tagħhom tal-kelma tagħna u anki s-sirru. Għalikom ċepriet, għana t-tettu il-kelma tagħna, għall-ewwel l-esperjenza jiena kont ftit ċettiku nattendi xi laqgħat bħal dawn. Imma mbagħad rajna li b'dawn il-laqgħat tisma' l-kelma tagħna u tipprova twettaqha f'ħajtek. Rajna li kienet attwali 2000 sena ilu u naħseb li l-sibrija attwali għandna llum, anzi reali għandna attwali. U hekk qegħdin inkomplu din il-mixja fil-komunità ta' koppji żgħażagħ oħrajn adulti bħalna u
anke xi nies li jiġu magħna. Minn hawn nixtieq nistennikom biex tattendu għal xi laqgħat dawn li jsiru fil-parroċċa, issiru kull ġimgħa kull nhar ta' tlieta, l-lezzjoni kbira tibda fis-6:30 tibdew xi nofsija, mbagħad hemm il-grupp tal-kelma tagħna li tagħna li tibda fis-7, 7:30, mbagħad issir waħda kull l-ewwel ġimgħa tax-xahar li tibda fis-7. Issir darba fix-xahar. Minn hawn nistennikom tipparteċipaw u biex tipparteċipaw. Grazzi. U jkomplu mhux bis-sali il-banki għal jeġistana biex issa jinstab ukoll rajta jgħidħalu, issa jkompli warak. Jkompli gwidana, jkompli jagħtina d-dawl, anke tal-kelma li kif jagħmel is-Sur Mario. L-aħħar tal-pista tal-sistemi għandhom ġustizzjoni biex intom il-komplu issa l-waqt